5 cruise liners u 7,000 persuna. Dan f'avveniment mhux tas-soltu li se jsir fil-port il-kbir. Il-port ta' pajjiżna intażel mill-kumpanija Ġermaniża DVAG biex tiċċelebra l-40 sena mit-twaqqif tagħha. Din il-kumpanija li tagħti servizz ta' konsulenza finanzjarja hija bbażata fi Frankfurt. Għal din iċ-ċelebrazzjoni privata l-kumpanija kriet il-cruise liners mill-kumpanija AIDA u bej it-tnejn u t-tlieta dawn ħallew portijiet differenti fil-Mediterran bid-destinazzjoni tkun Malta. Il-mistiedna se jassistu għal serata ta' divertiment bis-sem ta' artisti internazzjonali fosthom il-kantanta Amerikana Gloria Gaynor u l-kantanta Ingliża Kim Wilde. Mistennija wkoll wirjiet spettakolari ta' dawl. Il-kumpanija DVAG topera wkoll fl-Awstrija u l-Iżvizzera u tagħti servizz lil mal-5 miljun klijent. Għal dan l-avveniment in-negozji tal-waterfront tal-Belt se jinżammu magħluqa u dan l-avveniment ikun meqjus bħala wieħed fost l-ikbar organizzati f'Malta.